fellu il-wieħed u sebajn anniversarju mill-mewt tal-eks Prim Ministru Nerik Mizzi li miet fl-età ta' 65 sena waqt li kienet jokkupa l-kariga ta' Prim Ministru, delegazzjoni mill-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Fondazzjoni Fortunato u Nerik Mizzi poġġew fjuri quddiem il-monument tiegħu li jinsab quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nerik Mizzi huwa ben Fortunato Mizzi l-persuna li forma l-Partit Nazzjonalista. Huwa kien sar Prim Ministru f'Settembru tal-1950 li ma kariga damet biss 3 xhur. Hekk kif l-20 ta' Diċembru tal-1950 Mizzi miet fir-residenza tiegħu fil-Belt Valletta. Id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet magħmula mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino kif ukoll is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Rudolf Marmara.